L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Sellmu lil ħutna kollha mill-komunità parrokjali tagħna ta' Taxbix. Illum huwa l-Ħamis, ħamis ix-Xirka. Din il-ġurnata din niċċelebraw dak li jagħmel Ġesu. L-ewwel nett it-twaqqif tas-saċerdozju ministerjali għalhekk nagħtu wkoll minn qalbna il-festa tajba lis-saċerdoti kollha u fuq ukoll twaqqif tal-Ewkaristija. Ġesu fl-aħħar ikla qabel ma daħħal għad-Tbatija u l-Passjoni iwaqqaf l-Ewkaristija. Fil-Vanġelu ta' San Ġwan se naraw li Ġesu lill-Apostli ħabbhom għall-aħħar. Ma l-Apostli hemm aħna. Ġesu lilna ħabbna sal-aħħar u sal-aħħar ifisser li tagħna dak kollu li seta' jagħtina. Għalhekk ħuti ejjew din il-ġurnata hekk għażiża li permezz tagħha qegħdin nibdew dawn it-tliet ijiem tad-Tbatija u l-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Ejjew illum ukoll din il-ġurnata kif għedt sabiħa u għażiża niftakru f'dak li l-Mulej Ġesu għamel magħna. Waqt li ngħidu nisqal l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti jiena għadnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirjiet tiegħi l-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob il-Mħazza Marija dejjem bexxi il-Aġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. Beħenna lina Alla li jista' kollox jagħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Glorja lill-Alla fil-għoli tas-smewwiet u paċi fl-art il-medrin tal-ida tajba. Nfaħruk, nbelguk, nadurawk, natuġġieħ. Inroddu lek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema. Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaft Alla min il-Missier. Int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi d-dnubiet tad-dinja jilqa' qalb tagħna. Int li qiegħed fuq l-yemien tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek Qaddiż, inti waħdek Mulej, inti waħdek fl-ogħla Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla aħna llum inġbarna biex niċċelebraw l-ikla qaddiża meta ibnek il-waħdini qabel ma ngħata l-mewt ħalla lill-Knisja, is-sagrifiċċju l-ġdid li jibqa' dejjem u l-ikla ta' mħabbtu. Għamel li minn misteru kbir nieħdu l-imħabba u l-ħajja fil-milja kollha tagħhom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għalim il-ktieb tal-Esodu. Il-Mulej kellem lil Mosè u lil Aron fl-art tal-Eġittu u qalilhom:
Dan ix-xahar ikun għalikom l-ewwel fost ix-xhur, ikun ilkom l-ewwel xahar tas-sena. Kellem lill-ġemgħa kollha ta' Iżrael u għajdilhom: fl-10 ta' dan ix-xahar kull wieħed minnkom jieħu ħaruf kull familja, wieħed kull dar. Jekk il-familja tkun żgħira wisq biex tikluh kollu, wieħed jieħu l-ħaruf flimkien mal-ġar tiegħu, l-eqreb lejn daru, skont in-numru tan-nies, skont kemm kull wieħed jiflaħ jiekol. Hekk tqisuh il-ħaruf. Il-ħaruf ikun bl-aqgħa difett, raġel ta' dik is-sena. Tistgħu tieħdu in-naċ jew il-mogħoż. Intom iżommuh sal-14 ta' dax-xahar. Meta l-ġemgħa kollha ta' dar Iżrael toqtlu bejn inżul ix-xemx u dlam. Imbagħad jieħdu mid-demm tiegħu u jroxxuh fuq il-ġnub u l-blata tal-bibien tad-djar fejn ikunu se jikluh. Dak il-lejl għandhom jieklu il-laħam mixwi, ħobż bla ħmira u b'ħaxix mor. U tikluh hekk. Għaddejkom imħażma, bil-qorq f'riġlejkom u l-ħatar f'idejkom. U tikluh bil-għaġla. Dini il-mogħdija tal-mulej. Għax dak il-lejl jiena ngħaddi mill-art tal-Eġittu u nidrob lil kull minnu l-ewwel fost l-imweddin fl-art tal-Eġittu. Bnedmin u bejjem. U nagħmel ħaq mill-allat kollha tal-Eġittu. Jien Jaħwe. Id-demm ikun bħal sinjal tagħkom fuq id-djar fejn tkunu. U jien xi nara d-demm niqpa' ddej. U ebda marda ma tiġi teqritkom meta jien nodrob l-art tal-Eġittu. Dak il-jum ikun għalikom jum ta' tifkira u intom tħarsuh bħala festa tal-mulej. Iżommu din l-osservanza bħala liġi għaż-żminijiet kollha li ġejjin. Il-kelma tal-mulej. Qassam responsorjali ngħidu flimkien: il-kalċ imbierek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Il-kalċ imbierek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. X'inrott lill-mulej għall-ġid kollu li għamel miegħi. Nolli l-kalċi tas-salvazzjoni u isem il-mulej insejjaħ flimkien: il-kalċ imbierek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Għażiża f'għajnejn il-mulej, il-mewt tal-ħbieb tiegħu. Jien għaddejt tiegħek bin il-għaddejja tiegħek. Int ħallejtli l-irbit tiegħi. Flimkien: il-kalċ imbierek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Lilek noffri sagrifiċċju ta' ratti l-ħajr u isem il-mulej insejjaħ. Intemm lill-mulej il-wedid tiegħi quddiem il-poplu tiegħu kollu. Flimkien: il-kalċ imbierek huwa xirka mad-demm ta' Kristu. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawla Apostlu lill-Korintin. Uti. Jien irċevejt mingħand il-mulej it-tagħlim li għaddejt lilkom. Jiġifieri lill-mulej Ġesu fil-lejl li fih kien ittradut bħal ħobż u wara li ratti l-ħajr qasmu u qal: dan hu ġismi li jingħata lilkom, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Hekk ukoll għamel bil-kalċi. Wara li kiel qal: dan il-kalċi hu l-patt il-ġdid b'demmi. Għamlu dan kull meta tixorbu b'tifkira tiegħi. Mela kull meta tiklu dan il-ħobż u tixorbu dan il-kalċi, intom ixxandru il-mewt tal-mulej sa ma jiġi. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Nagħtikom kmandament ġdid, jgħid il-mulej, li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien.
Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju ta' San Ġwan. Qabel il-festa tal-Għid billi kien jaf Ġesu li waslet is-siegħa tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għalant il-Missier u li kien ħabbil tiegħu li kienu fid-dinja mħabba mal-aħħar. Waqt l-ikla meta x-Xejtan kien diġà webbes lil Ġuda ta' Xmul l-Iskarjota biex jitradih, billi kien jaf Ġesu li l-Missier taħt kollox f'idejh u li mingħand Alla kien ġie u għand Alla kien sejjer, qam mill-ikla, neħħa l-mantal minn fuqu, ħafar dal u rabtu ma' ħaddu. Imbagħad ferra l-ilma fiż-żinġla u beda jaħsel saqajn id-dixxipli jixottomlhom bil-fardal li kellu ma' ħaddu. Meta wasal fuq xmun Pietru u dan qallu: Int mulej taħsilli saqajja? Ġesu jieġeb u qallu: Int għalissa ma tafx li qed nagħmel jien, tifhmu aktar il-quddiem. Qallu Pietru ma jkun qatt li inti taħsilli saqajja. Jieġbu Ġesu: Jekk ma naħslekx m'għandekx x'taqsam miegħi. Qallu xmun Pietru: Mulej mhux saqajja biss, imma jdejja u rasi wkoll. Qallu Ġesu: Min hu maħsul m'għandux għalfejn jinħaseħ li f'saqajh, imma hu kollu kemm hu nadif. Intom ukoll indaf, iżda mhux il-koll. Għax hu kien jaf min kien sejjer jitradih għalhekk qal m'intomx il-koll indaf. Meta ħasslilhom saqajhom libes il-mantal u reġa' qatt fil-mejda u qalilhom: Tafu x'għamiltilkom? Intom issejħuli li Mgħallem u l-mulej u tgħidu sewwa x'hekk jien. Mela jekk jien ħsiltilkom saqajkom, jien li jien il-mulej u l-Mgħallem, intom ukoll għandkom taħslu saqajn xulxin. Għax jien urejtkom x'għandkom tagħmlu biex kif għamilt jien hekk tagħmlu intom ukoll. Il-kelma tal-mulej. Tifqir lilek Ġesu. Għamlu ħsieb fuq din ġrajja sabiħa li qegħdin niċċelebraw illum ta' ħamis ix-Xirka. Il-Vanġell jurina li Ġesu tant iħobbna li tbaxxa għall-aħħar għalina. Tant ħabbna li taħħajtu għalina. Ġesu ma ħamilx jarana imdawrin fiċ-ċirku tal-mewt u ġie biex jirbaħ lill-mewt u biex joħroġna mill-jasar tagħha. B'hekk kisser il-mewt, għadda mill-mewt għall-ħajja u miegħu għadda lilna wkoll. Għamel Għid, l-akbar sinjal ta' mħabba. U dan kollu Ġesu wettqu f'ambjent ta' festa waqt il-seder tal-Għid Ludi. Din il-festa waqt l-ikla il-Lud jiċċelebraw il-ħruġ tagħhom mill-Eġittu. Din l-ikla Ġesu biddel is-sens ta' din il-festa ludija. Millum il-quddiem il-ħobż bl-ħmira ma jfakkarkomx aktar fil-jasar tal-Eġittu. Sta jsir ġismi maqsum u mkisser għalikom fuq is-salib. Il-kalċi bl-inbit sinjal ta' festa ma jfakkarkomx aktar fid-dħul tagħkom fl-art tal-ħelsien. Sta jkun għalikom demmi imxerred għalikom. Demm li jħariskom mill-għadu kbir ix-Xitan, mill-mewt ta' dejjem. U x'ġara iżjed? Li żgħar fost dawk li jkunu fuq il-mejda
kien imuru li jaħsel l-idejn tal-mistednin kollha. U Ġesu li kien li mgħallem ħasel mhux biss l-idejn iżda r-riġlejn il-qaddejja l-apostli tiegħu. Ġesu hawnhekk wera l-imħabba, l-umiltà u s-servizz lejn il-bniedem. U jgħidilna għamlu hekk intom ukoll. Jiġifieri li nħobbu lil ħutna bħalma ħabna hu. Għaliex ħajti tkun farsa jekk jien nagħlaq qalbi għall-ajri. Dak li intom tagħmlu mal-iċkal fost ħuti kunu qegħdin tagħmluh miegħi. U għalhekk illum aħna msejħin biex nersqu lejn ħutna, biex nersqu lejn xulxin. Aħna li qed inġarbu it-toqol tad-tbatija u tas-salib tal-ħajja. Għax meta nħares lejn Ġesu u nesperimenta kemm ħabni ma nistax ma nagħmilx mod ieħor. Razza mfawra ixxerred u timla lill-oħrajn. Forsi ħafna qed jgħixu ħajja hija vojta għax m'għandhomx imħabba. Mingħajr l-imħabba il-bniedem imut. U forsi din hija waħda wkoll mit-tbatijiet ta' ħafna nies. U aħna lkoll illum imsejħa biex f'din is-soċjetà li qed ngħixu nuru permezz ta' mħabbtu lejna li Ġesu jħobbna, li Ġesu jħobb il-bniedem. Għaliex Alla mill-mewt kapaċi joħroġ il-ħajja. Illum Ġesu jrid li jaħslilna riġlejna. Ejjew inħalluh jagħmel dan. Ejjew inħalluh jaħslilna il-qalb tagħna. Il-Papa Franġisku qal li Alla huwa marid bil-marda tal-ħniena. Għax Alla jħobbna u jibqa' jiġri warajna biex jurina l-ħniena tiegħu, l-imħabba tiegħu sakemm aħna nersqu lejh. Il-Papa ġab l-eżempju tal-missier tal-iben iż-żejt tal-parabbola li kien jitla' fuq il-bejt kuljum biex jaraħ mill-bogħod forsi jiġi. Jittawwal u jistennih jiġi lura. Meta ġie lura għanqu miegħu u għamillu festa. Alla marid bil-marda u hekk jagħmel ħuti magħna lkoll. U għalhekk ejjew inħalluh jħobbna bil-mod divin tiegħu. U lejn Ġesu l-aħħar ikla li fed urina tassew xi tfisser li nkun għaddej u naqdi lill-oħrajn l-imħabba. Pilatu ħasel idejh fis-sinġla x'jaħsel idu m'għandix naqsa. Ġesu qabad is-sinġla u biha ħasel riġej l-apostli xjurihom l-aqwa poter huwa li inti taqdi, li inti tkun ta' servizz għall-oħrajn, ta' qadi għall-oħrajn. Wera Ġesu mal-apostli u hekk jibqa' juri magħna. U li jagħtina llum fil-waqt li nirringrazzjawk li ħallejtilna lilek innifsek anke permezz tal-Ewkaristija nibqgħu nogħossu u napprezzaw din hija l-akbar imħabba li aħna nistgħu nirċievu f'ħajjitna. Dan il-jum qaddis li fih il-Mulej Ġesu ħassel saqaj l-apostli b'eżempju għalina ta' mħabba fil-qagħdi ta' xulxin nitolbu lil Alla jagħti s-salvazzjoni tiegħu lid-dinja kollha.
Kun mal-Knisja tiegħek Mulej biex b'saħħa dejjem akbar tiċċelebra l-misteru tal-Ewkaristija għax saħħaħ dejjem aktar il-għaqda ta' dawk kollha li jemmnu fik. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Qiegħed mid-dinja kull ma jista' jiġi firda u tilwim fost il-bnedmin biex jgħixu fis-slim ta' Kristu il-jiem kollha ta' ħajjithom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Sejjaħ biberija sħiħa miegħek dawk li tnuf ridhom minnek biex bil-ferħ jiċċelebraw magħna il-għid il-kbir tal-Mulej. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Seddaq l-għaqda ta' bejnietna biex ikun hemm fostna rabta sħiħa sa ma niġu ngawdu wiċċek fis-sema. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Mulej Alla li tista' kollox il-qattar li qegħdin nagħmlulek, aħna niċċelebraw l-aħħar ikla ta' ibnek Ġesu qabel ma miet għalina u għatina li nikbru dejjem aktar f'imħabbtek. Dan kollu nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Lejk nagħllu il-qlub tagħna, lilek nofru qlubna Mulej. Dan il-ħobb sabbjat li l-Knisja toffrilek u frotti mqaddes tal-ħidma tagħna. Ilqa' Mulej u berrikna. Mulej, lejk nagħllu il-qlub tagħna, lilek nofru qlubna Mulej. Għalli bitbu lill-Knisja toffrilek, niġbur nitwili l-għaliq tagħna. Ilqa' Mulej u berrikna. Mulej, lejk nagħllu il-qlub tagħna, lilek nofru qlubna Nitolbu Ħudi biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun jilqa' l-Mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mħazza kollha tiegħu. Aħna niċċelebraw Mulej din dawn il-misteri kif jixraq għax kull darba li nġeddu t-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. Jgħak ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżżu ħajl lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew Mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullu mkien nroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna l-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jisqarru l-kobor tiegħek meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib saħħaq mid-dinja u feċċet is-seta ta' Kristu msalla. Għalhekk Mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha infaħruk u bil-ferħ intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Imbierek ġinġej f'isem il-Mulej, osanna fil-ogħla tas-smewwiet. Qaddis tassew int Mulej, inti l-għajn ta' kull id-dusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobs, rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalik.
Hekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' rat il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu lkoll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-fer il-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U droddulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naħduk. U miċ-ċokol tagħna nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem bil-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerrda mad-dinja kollha. Wettaqha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina lkoll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirs tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija ma' żewġa San Ġusepp mal-Apostli ma' San Ġwan tas-Salib u mal-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ċieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu flimkien it-talba lil Mulej Ġesu għallimna għas-salvazzjoni tagħna. Missierna inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi salvatatek, ikun li trid kif fis-sema u fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna dhunubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tixrid iżda ħlisna mid-denja. Ħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni, agħtina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt lill-Apostli tiegħek. Inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Agħtiha islim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Tiegħek ukoll. Qalbkom nagħtu din il-paċi lil xulxin. Għaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Għaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Għaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja agħtina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jixtieqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun fejn.
Il-mejda ħejjejtina sabiex minna nibnu l-kol. Ġisem Kristu għajn tal-ħajja li nubitna demmu l-kol. Naqsmu l-ħobs biex hekk nġeddu it-tifkira tal-Mulej bil-aman imqaddestin nagħmlu dejjem għal-liġej. Bil-ħaruf tal-id nitrejmu aħna l-kol il-makusi għaxiru intliet bil-grazzja tagħna l-ikel tas-sewwien. Innatwijat inti ostja dik il-glorja bħala ram biex għal dejjem hemm fis-sema għad tisma'nu bla seman. Ngħidu wkoll it-talba lill-Dusija tiegħu il-Papa Franġisku jagħti jagħmel f'dawn iż-żminijiet li aħna qegħdin ngħaddu fihom, żminijiet diffiċli, imma li jridu jgħinuna biex inkomplu nitfgħu il-ħarsa tagħna fuq il-Mulej Ġesu nittamaw fih. Missier Etern li tista' kollox, il-ken tagħna f'kull periklu, lejk aħna nduru meta nkunu mħabbtin u mtaħlin għax inti sserraħna. Fidi nitolbuk biex tħares kompassjoni fuq dawk milquta, għati mistrieħ etern lill-mejtin u farrax lill-imlikta. Fejja il-morda, serraħ fil-qalb il-moribondi u kun ta' saħħa għal ħaddiema tal-kura tas-saħħa u għerf għall-mexxejja tagħna. Għatina nitolbuk il-kuraġġ li nilħqu lil dawk kollha fil-bżonn b'imħabba sabiex flimkien inkunu nistgħu nagħtu glorja lill-isem qaddis tiegħek. Amen. Issa nagħmlu it-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq bis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqak ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' inħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox, li kif fid-dinja nissaħħu bl-ikla ta' ibnek, hekk ukoll ikun jistoqilna nissibħu miegħu fl-ikla ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Mulej magħkom. Bijak ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbierku lil-Mulej, inroddu ħajr lil Alla. Issa kif tispiċċa din l-Ewkaristija, sejrin nagħmlu s-seba' visti lil Ġesu Ewkaristija. Dawk kollha li
qegħdin jarawna permezz tal-Facebook u forsi għandhom ukoll il-booklet li aħna konna ħejjejna proprju għal dawn il-mumenti jista' jsegwi minn dan il-ktieb li konna ħriġna aħna il-parroċċa tagħna. Għalhekk nitolbukom biex tagħtuna ftit mumenti sakemm aħna nippreparaw ħalli ftit mumenti oħra flimkien nagħmlu s-seba' visti lil Ġesu Ewkaristi.